Mario De Marco maderkom duxejn meta staqsejnieh dwar kif id-ditta legali tiegħu tagħti il-pariri brabta mal-investiment fuq is-sit tal-ITS f'San Ġiljan fl-istess ħin li l-kap tiegħu jikkritikah. F'konferenza tal-aħbarijiet ma kellux għażla oħra għajr li jikkonferma li huwa tassew l-avukat tal-grupp li ntażel għal dan l-iżvilupp lussus u tal-ogħla kwalità f'San Ġiljan. Kan l-associates jgħadita ta' avukati, ġifieri nipprovdu servizzi legali għal diversi nies. U again, jgħat ipprovdi wkoll servizz legali għal SD Group għal-unsa snin. Kien meta l-ġurnalisti preżenti bdew jitkellmu dwar l-ironija li d-ditta tiegħu kienet involuta fit-tfassil tal-kuntratt li De Marco beda jħossu l-iktar skomdu. Prova jitfal pis kollu tal-kuntratt fuq naħa waħda, dik tal-gvern. Iżda kulħadd jaf li kuntratt ikun iffirmat bejn tnejn u quddiem dan kollu De Marco beda jitkellem kemm xejn fl-astratt. Illi wasal xi żmien illi id-deputat għandu jkun deputat full-time. Jiġifieri biex dawn il-kritiki, ovvjament mbagħad kulħadd għandu jiddeċiedi jekk irid ikun deputat jew le, però nifhem napprezza dal-affarijiet li raġuni għaliex ukoll jiena kont għamilt il-proposta illi deputat għandu jkun full-timer u mhux jibqgħu iktar part-timers. Mistoqsija jekk Simon Busuttil kien xmarraf bl-involviment tad-ditta tiegħu f'dan il-proġett, De Marco qal li x-xogħol professjonali ma jistax jiddiskutih, imma indika b'mod ċar li x-xogħol legali tiegħu mhux se jfixkilulu xi ħadd fil-Partit Nazzjonalista. Jiena wkoll qatt kont il-grupp parlamentari mill-bidunet illi aħna bħala ditta legali nipprovdu parir legali. Okay. Kienet il-Malta Today li żvelat kif minkejja l-attakki u l-ajat ta' skandu tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, il-proġett għandu l-barka tal-Viċi Kap Nazzjonalista li jirrappreżenta l-kumpanija li se tiżviluppa dan l-investiment. L-istess artiklu jgħid ukoll li De Marco attenda laqgħat mal-Gvern brabta mal-proġett tal-Lukanda Hard Rock li wkoll hija parti minn dan il-proġett. Id-ditta legali William Marco & Associates hija ditta legali ta' avukati f'kulħadd jaf.